Malta hija magħrufa żbuħija Mediterranja tagħha, żbuħija li tieħdok mill-kampanja dellija tal-Buskett sa xtajtiet pittoreski madwar il-gżejjer tagħna. Iżda lil minn din żbuħija fuq l-art teżisti tip ta' żbuħija oħra li frekwentament hija minsija dik tal-baħar ta' madwarna u partikolarment dik ta' taħt wiċċ il-baħar. Biex tagħmilha possibbli li kemm jista' jkun nies igawdu din iż-żbuħija, il-Heritage Malta varat proġett uniku li permezz tiegħu studenti qed jingħataw l-opportunità affaxxinanti li jesploraw siti taħt il-baħar fi 360 grad u jiskopru nawfraġi kif ukoll il-ħajja marittima. Il-kap ta' taqsima kulturali ta' taħt il-baħar tal-Heritage Malta, il-professur Timi Gambin, spjega li l-Aġenzija għamlet investiment f'headsets sabiex l-istudenti jkunu jistgħu jagħmlu din l-esperjenza fl-istess ħin. Nistgħu nuru bil-headset tal-VR u nkunu nistgħu nurruhom lill-klassi sħiħa, mhux 2 jew 3. Jiġifieri għandna l-fuq minn 30 headset. Il-programm jibda bi preżentazzjoni qasira li tarraf lill-istudenti dwar se jkunu qegħdin jesperjenzaw matul il-filmat. Dan lill-istudenti għanqlilhom interess mhux biss fl-aspett bioloġiku u f'dak marittimu, iżda wkoll fl-aspett teknoloġiku, storiku u artistiku fost l-oħrajn. Il-reazzjoni ta' tfal hija waħda tremenda li hija waħda ta' ispirazzjoni. Meta tara r-reazzjoni ta' dan jispirak li ħanmur niffilmja żjed siti, ħandur żjed skejjel, ħanespandu il-programm edukattiv tagħna. Iżda mhumiex biss l-istudenti li telibhom il-kurzità, il-professur Gambin qal li spiss l-allema jispiċċaw jistaqsu mistoqsijiet simili. Mir-reazzjonijiet tal-allema aħna inħossu li kważi l-allema li jagħmlu l-esperjenza ta' 360 magħna jieħdu pjaċir daqs it-tfal. L-anaħari ta' dan il-programm huwa li l-istudenti ftħu moħħhom u attwalment minħabba natura unika tat-tagħlim li qed jiġi offrut, ir-rispons min-naħa tal-istudenti jkun wieħed b'saħħtu mimli mistoqsijiet. Finalment huwa għalinna li minħabba l-interess kbir minn entitajiet differenti, il-programm tkabbar u issa jilqa' lil kull min huwa interessat. Tant saret popolari li minn dis-sena bdew isaqsuna anke kunsilli lokali, jibbukjawna u aħna mmorru dan huwa servizz mogħtija minn Heritage Malta b'xejn. Kull min huwa interessat f'dan il-programm jista' jżur is-sit elettroniku tal-Heritage Malta minn fejn wieħed jista' wkoll jibbukja.